Tirritorna l-maratona ġbir ta' fondi ġesu fil-proxmu bris persuni fil-faqar. Dan kif palissa l-Fondazzjoni ġesu fil-proxmu qed tiffoka l-ħidma tagħha fost persuni morda bil-malarja. Għaliex minħabba nuqqas ta' mediċini u l-ispejjeż warahom diversi persuni qed jispiċċaw jitilfu ħajjithom. Dwar dan tkellimna mad-direttur tal-Fondazzjoni Father Alex Kawk li spjegana wkoll dwar il-ħajja ta' dawn il-persuni. Maħniex forsi sinjuri imma ma jonqosniex il-ġuħ dak li jonqos huma u xi ħaġa forsi ġdida illi intqajna magħha darba fl-Etjopja hemm regions li kien hemm il-malarja, imma darba f'region li aħna dejjem konna mmorru qatt ma kellna din il-problema, sibna din il-problema tal-malarja. Ekku tieħu qatta meta inti tiltaqa' man-nies xi nies li tkun tafhom u jgħidulek dawk mietu bil-malarja. Ġifieri hija xi ħaġa li n-nies ma kinux ippreparati għalija. Ma jsibux mediċina, xi drabi meta ssib xi mediċina f'xi spiżjar jew tkun ħafna għolja jew ma jkunx hemm. Father Alex Kawk ikellimna dwar diversi proġetti li ħadet ssib sista din il-fondazzjoni sabiex in-nies fl-Afrika ikollhom ħajja aħjar, fosthom bini ta' skejjel u kappelli u anke dwar proġetti oħrajn li għandhom f'moħħhom. Fl-erja qed ngħid l-Etjopja għandna l-erja jisimha fil-fatt kaffa region jipproduċu l-kafe ngħinuhom daqsxejn għax jew ma jkollhomx fejn, jew ma jkollhomx kif mezzi biex jipproduċu, allura ħsibna li ngħinuhom aħna biex huma jistgħu jipproduċu l-kafe, ikollhom xi ħaġa tal-flus għalihom u wkoll jgħinu l-itfal fl-edukazzjoni. U anki aħna nkunu nistgħu ngħinu b'nadi oħrajn. Manet News Father Kawk spjega l-għana ewlieni ta' din l-inizjattiva sabiex ikunu jistgħu jgħinu n-nies fl-Afrika. Permezz tal-isponsor tat-tifel inti tkun qed tgħinu jeduka ruħu, jitgħallem l-iskola u jkollu futur aħjar. Ġifieri dik hija l-aktar importanti. Imbagħad ikun hemm proġetti oħrajn ġodda, pereżempju għandna xi ħaġa f'moħħna li ilha ġa moħħna, ilna wkoll kif tgħid naħsbu fuqha u niġbru wkoll, jiġifieri hemm diversi li diġà tawna xi ħaġa, proġett agrikolu li ngħidulu aħna biex ngħinu lill-ġenituri ta' dawn it-tfal li qrib il-kindergarten stess, normalment ikollhom area mhux ħażin kbira, ikunu jistgħu jipproduċu xi ħaġa. Father Alex Kawk wassal l-appelli tiegħu għall-għajnuna f'din il-maratona. Verament nagħmlu xi ħaġa kbira f'dawn l-artijiet tal-missjoni għaliex dawn in-nies ikunu jistennew dejjem jitolbuna kull meta mmorru dejjem jitolbuna biex ngħinhom jew proġetti oħrajn ġodda, jiġifieri tiġbor kemm tiġbor qisu qatt mhu biżżejjed, imma l-importanti huwa li inti tagħti bil-qalb u tkun qed tagħti biex tgħin. Wara kollox aħna bħala nsara dak li ħajdinna ġesu, jien kont bil-ġuħ u tmajtni, kont bil-għaġġ u sqejtni. Il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television il-ħadd li ġej fil-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija.